F'intervista ma' TVM News, il-professur Luciano Molestanio li jispeċjalizza fis-sistemi ta' enerġija rinnovabbli qal li fil-Gżejjer Maltin hawn madwar 30,000 sistema ta' enerġija solari, il-maġġoranza f'residenzi privati. Installajna minn għalija kważi 250 megawatt ta' power ta' solar energy. Biex nagħtu idea, il-power station li hawn mhux bot minna minn hawn, il-main power station ta' Dellemara hija 200 megawatt. Għalli minkejn l-ammont ta' enerġija ġenerata hija sostanzjali, jemmel li hemm kwistjonijiet li qed jostakolaw lil dawk li huma mħajra biex jinstallaw sistemi simili, partikolarment minħabba l-kompetizzjoni għall-użu tal-bejt u l-biża ta' investiment fieraħ. F'każ li jibnew binijiet b'livelli ogħla li jrendu effiċjenza fl-użu tal-panelli. M'għandniex sistema ta' dawk li jgħidhom solar rights, fordiri jekk int investi fis-solari jkollok garanzija li jekk jibnu ma' ġembek tiġi kompensat u għalhekk ma tihomx tort f'postijiet fejn qed jaqgħu d-djar u jibnew il-flats li jaħsbuha darbtej biex jinstallaw il-pannelli. Il-professur Molestanio għalli anke limitazzjoni fl-ispazju fuq l-art hija realtà li qed ixxekkel il-firxa tal-konsum tal-enerġija solari. Biex jeleb dawn il-limitazzjonijiet ma' akademiċi oħrajn, qed jiżviluppa proġett ta' riċerka fuq il-baħar biex jeżamina l-vijabilità tal-panelli fuq il-baħar. Għalli b'dan il-mod, l-ispazju disponibbli għall-iżvilupp ta' proġetti solari huwa multiplikat b'10 imqabbel ma' l-ispazju disponibbli fuq l-artijiet. Kull raft ikun xi 8 metri, u mbagħad tista' tinstalla ħafna raftijiet lejn xulxin, kull waħda hexagonal b'sitt ġnub u tinstalla kemm trid. Vordri jekk ngħidlek ejn installaw farm daqs 50 ground tal-futbol, Malta possibbli li ssibu fuq l-art. Spjega li sa issa m'hemmx sistemi kummerċjali operabbli ta' pannelli solari fuq il-baħar, bl-isfida ewlenija tkun fatturi klimatiċi bħal mewġ u rieħ, bil-possibilità li jrendu dawn is-sistemi ineffiċjenti. Għal dan il-għan qal li qed isiru diversi testijiet f'tankijiet, fosthom fit-tankijiet ta' Rinella u fuq il-baħar, bil-għan li jkun eżaminat jekk mudelli aġġornati u mhix kapaċi jissuperaw dawn l-ostakli.